F'indirizz televiżiv fuq Net Television, Dr. Bernard Grech ħabbar li kienet jirriżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Ir-riżenja tiegħu waslet jumejn wara stħarriġ tal-fema fuq il-Gazzetta Malta Today li wera li d-distak bejn iż-żewġ partiti kien ta' madwar 39,000 vot. Għadni għalhekk kif infurmajt lis-Segretarju Ġenerali li qed nirriżenja mill-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u infurmajtu illi se nkun qed insejjaħ laqa tal-Kumitat Eżekuttiv biex minnu fih jibda l-proċess ta' ħatra ta' kap. Fid-diskors tiegħu Dr. Grech qal li sakemm jinħatar kap ġdid se jibqa' fil-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni u wieħed li ikun min ikun jew tkun min tkun is-suċċessur tiegħu se jsibu s-sapport u l-lealtà assoluta tiegħu. Dr. Grech qal li daħal f'dan l-impenn 5 snin ilu b'determinazzjoni biex ikun ippreparat għal elezzjoni ġenerali bl-aħjar mod wara ħidma kontinwa. Qal li għalkemm ir-riżultat ma kienx dak li xtaq, qal li l-Partit Nazzjonalista kien għamel pass ieħor il Wara dan it-tiġdid għal Dr. Grech l-Oppożizzjoni kienet effettiva u tkattret il-ħidma biex il-partit ikun imħejji għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali fejn qal inkisbu riżultati inkoraġġanti fejn il-Partit Nazzjonalista tella membru ieħor fil-Parlament Ewropew u fejn id-distakk bejn il-partiti naqas għal 8,000 vot. Qal li f'dawn l-elezzjonijiet kien hemm l-iżgħar distakk bejn il-partiti f'dawn l-aħħar 17-il sena. Il-Kap Nazzjonalista qal il-Partit Nazzjonalista baqa' jaħdem b'impenn u mħabba kbira lejn in-nies. Semma li l-Partit Nazzjonalista kiseb maġġoranzi ġodda fosthom f'Birkirkara, l-Mosta, l-Imsida, s-Siġġiewi, San Pawl il-Baħar u Żebbu Ċawdex. Qal li f'dawn il-5 snin esperjenza emozzjoni sbieħ u oħrajn qiebsa ħafna u ħafsa ta' qalb kull meta fehm li l-Partit Nazzjonalista seta' ħad deċiżjonijiet aħjar. Qal li kien talab lil ħafna nies li jagħmlu sagrifiċċji kbar fosthom lill-familja tiegħu. Dr. Grech qal li issa wasal iż-żmien li jibda kapitlu ieħor. Sostna li bl-istess sens ta' doveru responsabilta kbira li daħal l-kariga ta' kap, illum serenità kbira ddeċieda li jħalli l-kariga fidejn xi ħadd li qal jista' jkompli jmexxi l-Partit Nazzjonalista l qudiem fl-interess tal-poplu Malti u Awċi. Ikkonkluda li bidla fit-tmexxija tkun l-aħjar soluzzjoni biex il-partit jagħmel il-pass li jmiss u jissaħħaħ għal gvern alternattiv. Qal jinsab kburi li se jkun qed iħalli partit aktar b'saħħtu aktar milli kien u li l-futur tal-Partit Nazzjonalista huwa sabiħ sakemm il-ħidma tibqa' waħda flimkien. Tal-fiduċja li sliftuni.